Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar investiment dirett barrani ġdid ta' 150 miljun euro li se joħloq 250 impjieg ġdid u ta' kwalità. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Ħalfar ġie spjegat li dan l-investiment fis-settur tal-medtech mill-kumpanija Vantiv se jissarraf fi produzzjoni ta' prodotti li jintużaw f'terapiji ta' kura kritika u fid-dialiżi għal mart tal-kliwi. Fil-fatt, Vantiv se tinvesti f'faċilitajiet moderni ta' manifattura u riċerka li se jservu bħala ċentru globali għal produzzjoni ta' apparat mediku essenzjali tal-plastik u settijiet ta' apparat konsumabbli meħtieġa għal trattamenti kliniċi fil-kura tal-kliwi. Brian Tabone, Senior Director l-Istrateġija tal-Manifattura Vantiv, qal li Malta kienet għażla ideali minħabba reputazzjoni tagħha fil-manifattura, il-pożizzjoni strateġika tagħha, il-ħaddiema kwalifikati u l-appoġġ favur in-negozju. Malta ġiet magħżula minħabba r-rekord twil tagħha f'manifattura ta' prodotti mediċi, bil-preżenza ta' inġiniera u talent fl-industrija, preżenza ta' Vantiv li la Malta l-numru ta' snin, stabilità operattiva u allinjament ċar mal-viżjoni ta' Malta għall-investiment ta' teknoloġija fil-mediċina ta' valur għoli. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan huwa l-akbar investiment dirett barrani li qatt sar f'Malta u qal li jirrifletti fiduċja qawwija fl-ekonomija Maltija. Nisma' l-investituri nifishom, forsi li jagħmel Brian Tabone aktar qabel, jagħmel referenza għal fatt li l-politika tagħna fis-settur tal-enerġija, l-istabbilità fil-prezzijiet li tajna kienet waħda mill-kriterji ewlenin li waslet biex dan l-investiment nixteħed ġewwa pajjiżna flok mar f'kwalunkwe pajjiż ieħor. Fejn l-investitur kellu wasla ċara li fejn imur imma żed il-pajjiżna. Wera l-fema li d-deċiżjoni ta' Vantiv li tinvesti f'Malta tkompli saħħaħ il-pożizzjoni tal-pajjiż f'setturi ta' valur għoli li jeħtieġu ħiliet speċjalizzati u li għandhom potenzjal ta' tkabbir sostenibbli. Fil-fatt sostna li lan mhuwiex biss li jiġu attirati kumpaniji iżda li jinħolqu industri sħaħ madwarhom. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li Vantiv tirrappreżenta tip ta' investiment li Malta trid tkompli tattira, ibbażat fuq l-innovazzjoni, it-teknoloġija avanzata, manifattura ta' preċiżjoni u esportazzjoni internazzjonali. U ħeġġeġ li żgħażagħ biex jinvestu fit-taħriġ fuq isma bħal medtech, il-farmaceutika u l-manifattura avanzata. Filwaqt ringrazzja lil Malta Enterprise u Indus Malta għal ħidma tagħhom biex dan il-proġett jitwassal lejn Malta. Fit-tmiem il-konferenza ġie firmat il-ftehim li se jwitt it-triq biex fil-ġimgħat li ġejjin jibdew ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett li se jsir fuq sit ta' 16,000 metru kwadru. Il-proġett mistenni jkun lest sal-2029.